Għal darb'oħra l-festa tant mistennija fil-kalendarju Malti dik ta' Santa Marija reġgħet ġiet iċċelebrata b'mod differenti minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Wieħed jassoċja l-15 ta' Wissu ma' ġurnata fejn ħafna nies jinżlu fil-pjazzett sabiex jiċċelebraw din il-festa tas-solennità ta' tluħ fis-sema ta' Santa Marija flimkien ma' qrabathom u xi ħbieb. Iżda din is-sena għal darb'oħra t-toroq baqgħu nieqsa mill-marċi u mill-purċissjonijiet tradizzjonali. Fil-15 ta' Wissu din il-festa tiġi ċċelebrata fl-irħula tal-Qrendi, l-Imqabba, il-Gudja, Ħalaxa, Ħattart, il-Mosta u r-Rabat Għawdex. Magħhom f'dan il-jum jingħaqdu l-Knisja l-Qadima ta' Birkirkara, il-Knisja ta' Santa Marija f'Ħaltarxin u l-Knisja tas-Samra fil-Ħamrun, it-tlieta dedikati lil Santa Marija li normalment ifakru l-15 ta' Wissu b'funzjonijiet liturġiċi fl-istess knejjes. Ma' dawn imbagħad il-ħadd 22 ta' Wissu jiġu ċċelebrati l-festi ta' Santa Marija f'Ħaddingli, l-Imġar u Żebbu Ċawdex, apparti numru ta' kappelli dedikati lil Marja Assunta f'Ħaxluq, is-Siġġiewi u f'Talħlas ħal-Qormi fost l-oħrajn. Il-ħadd filgħodu Net News żar xi lokalitajiet li jiċċelebraw din il-festa fejn għall-kuntrarju tas-soltu il-pjazzett kienu kważi sikta għajr xi ħoss ta' xi murtal mill-għelieqi fil-periferiji tal-irħula. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna fakkar dan il-jum qudiesa ċċelebrata fis-Santwarju Bażilika ta' Santa Marija fil-Mosta fejn fl-omelija tiegħu stqar xi tfisser għalina din il-festa. Hemm tama lina li maħniex safja daqs il-Verġni Marija, li konna mhux imħarsa mid-dnub, imma meħlusa mid-dnub bid-demm għażiż ta' bina. Li aħna inħarsu leja u niftakru li għażilha bħala omna għax għażilna bħala ulieda, mara, hawn u ibnek, hawn i ommok. Xerona De Bono, Net News.